Jannar tal-2008, tfajla ta' 13-il sena ngħatat sentenza ta' 7 ijiem priġunerija fil-ħabs ta' Kordin. Kellha iżda tinbagħat l-Isptar Monte Carmeli wara li nżammet f'ċella ta' iżolament. Din kienet l-ewwel darba li tfajla ta' età daqshekk żgħira inbatet il-ħabs. F'Ġunju ta' din is-sena tfajla ta' 16-il sena ġiet ikkundannata għal 3 xhur ħabs. Minkejja l-qorti kienet irrakkomandat biex it-tfajla tkun trasferita immedjatament mill-ħabs għal shelter tal-YMCA, id-deċiżjoni ttieħdet biss ġimgħa wara. F'Malta jeżisti vojt legali f'dak kollu li rigwarda sentenza ta' ħabs għal tfajliet taħt is-16-il sena. Sitwazzjoni li f'intervista ma' One News id-direttur tal-ħabs iddeskriva bħala li tista' tmur kontra artiklu 5 ta' Dikjarazzjoni Universali ta' Drittijiet tal-Bniedem illi jgħid li l-ebda persuna m'għandha tingħata trattament jew kastiklu krudili, inuman jew umiljanti. Skont Abraham Zammit, il-problema ġejja mill-fatt li f'pajjiżna m'hemmx rata għolja ta' tfajliet li jinbagħtu l-ħabs u għalhekk ma jistax infetaħ post ġdid għal persuna waħda jew tnejn. Il-liġi Maltija tagħti l-poter lill-imħallef jew l-maġistrat li jibgħat lill-persuna taħt is-16-il sena l-ħabs. Imma jekk ma jagħtix sentenza ta' ħabs lil tfajla minorenni, sempliċement għax ma jkollux post fejn tmur, jista' jkun ikkunsidrat li qed jiddiskrimina għabażi tas-sess tal-persuna, bir-riżultat li tfajliet ikollhom vantaġġ fuq ġuventur minorenni.